Il-bidu ta' sena akademika ġdida esponiet nuqqas ta' pjan fit-tul tal-Gvern Laburista fil-qasam tal-edukazzjoni. Hekk sostna l-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni, l-Iżvilupp Umanu l-ħiliet tas-seklu 21 Clyde Puli fil-Parlament. Filwaqt li esprima s-sodisfazzjon tiegħu tal-Oppożizzjoni li l-istrajks keda ta' tnejn ma sarx u insista li jinsab imħasseb bil-mudell ta' edukazzjoni li qed nadottaw bħala pajjiż. Dan hekk kif, spjega Clyde Puli, ġew irtirati 3 abbozzi ta' liġi f'Salt u f'episodju mingħajr preċedent u insista li spiċċajna f'sitwazzjoni inutli hekk kif suppost qabel ma saru dawn l-abbozzi kellhom isiru studji u konsultazzjonijiet. Clyde Puli saħaq li dan kollu espona falliment ewlieni ta' dan il-gvern hekk kif dawn il-liġijiet ġew irtirati mhux għaliex għandna gvern li jisma' iżda għaliex għandna gvern li jwebbes rasu u rid jgħaddi romblu minn fuq l-edukaturi. Clyde Puli saħaq li għal-fallimenti tiegħu Gvern Laburista m'għandu jwaħħal f'ħadd ħlief fih innifsu. Il-Gvern ma jista' jwaħħal ħadd ħlief fih innifsu. Inutli nfallu fit-trasport u nwaħħlu fl-operaturi jew fil-ġenituri, inutli nagħmlu liġi li hija rigressiva fil-professjonalità u nwaħħlu fl-għalliema, inutli illi issa f'daqqa waħda nitkellmu li dak kollu sar għax kien hemm pika bejn il-unions. L-għalliema jixir ilhom rispett dejjem u naħseb li din id-darba tawna talima kruċjali.